Yay! Dejjem tard, imma jinqalaw affarijiet tgħidu li skuża, imma jekk jinqalaw, m'hemmx tagħmel. Mbagħad nimxu skont is-sekondi u l-minuti. Ajma, inna mwija, ma ġara xejn. Hawnhekk qegħdin jirranġaw it-triq ġejja sabiħa ħafna ġewwa Santa Luċija. Wara li għaddew it-tarmak ħajarġaw jitaqbu is-soltu insomma. Aj, ma ġaħjar nitħaq. U qed narhom għandi l-karozza pparkjata u għettilhom triduni nneħħu qalu li aħjar kieku. Allura kelli neħi karozza. Hello, good morning, Sister Flair. Imma insomma wiva, l-aqwa li jsir, l-aqwa li nkomplu nitalmu flimkien. Il-kelma talla ma u iktar mu qed jgħaddi kull ġurnata boq tal-meravilji. Ma nafx kif se naqbad nispjega ma kemm il-darbettilkom ċerti affarijiet li huma koroħ jien naf. Koroħ, għax isir terremot. Inħass ħafna bnadi jien ma ħassejt xejn. Ħassejt xejn darba quddiem is-sena l-oħra jew sentejn ilu dak. Kont qiegħda fir-recording studio u nara kollox iċċaqlaq. Mort inħares taħt, sibthom daħluli l-qtates jien peress li jilabu, meta jilabu dawk b'saħħithom verament b'saħħithom. Sibt li daħlu hemmhekk qegħdin jilabu taħt il-mejda jien naf tar-recording studio sa dik rari tsir, imma forsi ħallejthom hemm għax iħobbu jidħlu. Oħsib li forsi qtaw xi daqqiet jien naf. Imma kien terremot. Ma mhux sa darba ta'. Hello! Brother Gionna, għanna lil Sister Rosaria wkoll. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Fej wasanna sis? L-assistenta Flair. Għax laqas kelli ċans, nizzilt tajjen il-ġimgħa l-oħra, għanora. U qed jiġri, għax issa għaddejjin bil-Production Week ta' River of Love, għal nhar is-sibt ukoll, ħajkun hemm spettaklu mill-Isbaħ għall-Mulej li ċċelebraw fil-Mulej. Dak kollu li għamel għalina u x'aħna aħna fih. Allura ħan esprimu dan kollu bil-kant live u spettaklu mill-Isbaħ. Entertainment għal-Mulej. U biex numru lid-dinja u lix-xitan x'għamel magħna l-Mulej u x'għadu jagħmel magħna u sa jibqa' jagħmel magħna sakemm niltaqgħu miegħu. Grazzi Mulej. Qasin u nqas il-klieb għandikom. Jiena wkoll qiegħda rieda. Tgħidu li mela fejtkom ħaġġieli norqod ukoll il-qawra x'ma noqgħod ġejja u sejra. Ta' jkolli ċertu xogħol. Mela, imma il-klieb ma ħassewx, issa qed isma' nafx għax ma kontx magħhom. Issa qed niftakar x'kont se nagħmel biex niċċekkja l-ġimgħa l-oħra minn għalija niżilt. Se nagħmel dik hi. Mela. L-erit immur fuqi personali. Insomma, ħi kif intom eżis, pruvaw ejjew ħi ċelebraw hekk magħna. Kulħadd huwa mistieden ta' anzi iktar ma tiġu anka minn knejjes oħra wkoll għax aħna ħwa fil-Mulej. U
anka dawk li forsi jridu jiġu jaraw l-ispettaklu. Kollox bxejn. Kollox bxejn għal-glorja tal-mulej. You've got to watch this. Mu naqra għallu, għamillu għawnek. Nalaqlu. Mela, Matthew 9. Okay, Matthew 9 għamilna l-ġimgħa l-oħra. U mela allura Matthew 10. Mattew 10. Grazzi mulej. U ejjew, bonġuħt qed insegwik mis-sodda. Għadek fis-sodda, li ġimgħu nofs mis-sodda bid-deni. Id-dispjaċir li għandi u li naħseb li se nibqa' d-dar. Għax bard kbir qed inħoss. Da żgur. U d-deni għandi grizmek jew hekk. Deni. Kun hemm infjammazzjoni suppost, ejja nitolbu għalik ħalli tfiq. U missier Qaddiż, grazzi għax għandna ġurnata llum bix-xemx. Grazzi mulej, bħalissa qiegħda nara kreazzjoni minn tiegħek qudiemi x-xemx, naqra sħab, siġar, fjuri sbieħ. Mulej, kemm ta' għamiltilna affarijiet sbieħ, mulej. Mulej, daw għamiltomna biex ingawduhom aħna. Flimkien miegħek mulej għax inti tkun magħna. Mulej, għaddi ġimgħa oħra, il-ġimgħa li niċċelebraw il-qawmin tiegħek mulej. U imma aħna li aħna tiegħek niċċelebraw il-qawmin tiegħek kuljum. Kuljum. Grazzi mulej, si ġimil. Iva, il-Passover, il-testament il-qadim, il-testament il-ġdid. Min taħt il-liġi għal taħt il-grazzja. Mulej, ħanġiblek qudiem it-tron tiegħek, mulej li l-lażi sħuna fik, mulej. John, mulej għandu d-deni għadu fis-sodda jien iridu jiġi hemm jiċċelebra magħna. Mulej, ħaniħu l-kejk tal-birthday għalli ċelebraħ miħaj, please, fejqu, issa. Jitolbuk, mulej, le, xej Deni, xej Martu, xej. Le. Mulej, fismek. Isem Ġesu li huwa qawwi. Li jitwerru xjatem minnu. Grazzi mulej, ejni mulej, ħalli inwaslu fl-imkien dak li inti trid tgħidilna mulej. Li ma joħroġ xejn ħalif dak li trid tgħidilna int mulej. Rivelanna, allimna Spiritu Santu, kompli għallimna u kompli ftħilna għajnejna mulej. Qed nitolbok dan f'isem Ġesu, amen. Yes! Influenza u grizmej. Kiddek ta' misħun bil-lumi u blasel. Il-ġuleb tal-ħarrub l-aktar li nużax għal meta jkolli l-bili u hekk, kolli sola. Imma xorta jagħmel tajjeb, Jiena nużax nagħmel 3 swaba ġuleb. Mhux bħal lasel, kuċċarina per kazu, ma 3 swaba. Kuċċarina asel, ginger, lumi. U vera tajjeb, tħossa. Daw huma affarijiet naturali li għamlinna l-ħxejjex biex ukoll ifejjaqna bihom il-mulej. Ara l-min għandna Sister Mariolina. Għandna l-Kajli, ara, Kajli. Yes, ukoll. Oħtna Kajli.
Lilek ukoll kompli sejrek, Sister Mariolina Ħieta min jaf il-mulej kemm huwa gburi bik. Xi ġmiel ħi u kondoljanzi ta' Happy birthday, sa jalla jkompli jimlik bl-Ispiritu Santu ħalli tkompli tallimna u tiftħilna jnejna, God bless you. Thank you, qalbi. Mela, l-birthday tiegħi ħanalaq 62 sena. Edna roli l-nifsi 62 sena. Xieħa. Anzjana. Grazzja minn Alla ta' dik. Imma edna roli l-nifsi għada nitħaq. Għax, il-mulej jizomna, ikompli jizomna zar. Għax aħna ċkejknin tijaw. Il-mimmi ta' jnejħ. Insomma 62 sena. Grazzi mulej li ħanala nar it-tnejn. U kif sankunem maħuti. Irrit nord naħim mal-kejk. U mil-qaznu fiex jisammura li jħkejku. U lessa nord naħsa daw. Jasa dejjem jamluli. Dawk. Xisimu mawan ta' James laqasna. Ta' James. Sanċempillo. Thanks, qalbi, happy blessed birthday, he shines, sis. Amen. Naranna lil-sister kemm għandna ħi. Beat offra le donne, pastek għanejlek, brother John ħi. Kulħadd sabiħ fil-mulej. U murem xieħa, mela li tkun xieħa ta' kieku xjuħ bħalek ma jeżistu xjuħ. Grazzi mulej. Imma xieħa, xjuħ, jien niftakarhom fiż-żmieni. Ta' 50 sena kienu jkunu hekk, laqal naf kif. Illum il-ġurnata hekk nibqgħu somma l-mulej jżomna wkoll. Thank you, jara, għad naqla l-birthdays minn qabel it-tnej xi pjaċir ħi mill-ewwel qed niċċelebraħ. Ara Sister Caroline, inti għadek hemm jew edaw. Rajt video minn tiegħek qed taqra san sabiħ u tgħid minn fejn ħanġib jiena dan kollu jekk mhux mingħand il-mulej. Le, nhar it-tnejn hi għandi l-birthday. Oħt, nhar it-tnejn jekk Alla jrid. Keep your face shine upon you always. Amen, hi, vera ta' fejn huma l-irġiel u veru. Insomma, qabel kienu jilbsu dik il-gejxa u kienu jidru għadni nilbisa jien. Fis-sajf nitfa lila komda. Kulħadd kienet moda l-gejxa. Fi żmieni għandi waħda jien nilbisa u joħorġu bir-rollers hekk. Min jagħmel il-maktur hekk ma' rasu u kull disin tal-gejxiet. U hija grazzi mulej għax ix-xuħija hija anke jissemma l-abjat saħallija li tattijuli t-tifla tiegħi tagħmilli kuluri żbieħ. Ġaqat joħroġ jarġa'. Imma tfisser ħili konni iktar erf l-abjad tax-xahar, il-kelma tal-lactate. Jiena bħalissa qiegħda Sri Lanka ara xi ġmiel. U ħatibqa' hemm sis minn tista' tkun magħna hawn nhar is-Sibt. Skużawni. Mela. Ara xeħlew ġifieri qed tarani mis-Sri Lanka. Xeħle fejn huma tal-Awstralja u ta' Scotland. Aj mam. Mela, tix nibdew eżis. Imma insomma dini li tkun għaddit sena oħra din hija barka u dan huwa ferħa lija. Kemm qiegħda nieħu gost narak u nisimek yes. Xeħlew mis
anka. Wow! Ajma, xi ġmiel. ħanħallika spiċċali l-break. All right, uħti. Narak jiena kalla jrid ta'. God bless you. Mela. Mattew kapitlu 10. Ġesu jażel 12. U grazzi mulejta li jażel l-inna u koll. Daw jirrappreżentaw l-inna, Mela, sejjaħ lejh 12 id-disċiplu tiegħu. U tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena dan kollu taħlinna, Hello Doris Kalleja. Bonġu mill-Awstralja, God bless you. Jara, semmejt inti l-ewwel darba aħi. Għax ikolli jiena 2. Bħalissa intom hemmhekk bil-lejl u tkunu wasaltu biex torqdu. Jekk hija l-ewwel darba, dan ikun dwar il-kelma talla, il-Bibja, sola scrittura, ix għandruha u nitalmu minna x'ikun irid jgħidilna il-mulej permezz tal-Ispirtu Santu. Bonġu mill God bless you, all right. Anke jisa jkolli nħallik il-mulej miegħek u ma semmija kollha. Barkiet Aziza. Barkiet lilek ukoll Aziza. Hu pjaċir ħiet, xi ġmiel. God bless you. Grazzi mulej għal dit-teknoloġija. Jien f'Ġunju għandi l-birthday fi 17 u jkun it-tnejn ukoll u nagħlaq 70. Wow! X'barkaħox miktar ħi, grazzi mulej. Wow! Wow! Ta' naraw sa jiġri issa sa 17 ta' Ġunju. Yes, grazzi mulej. No, mux l-ewwel darba jni nisimek orrajt ħi. Ħajkolli nħallik uħti għax għandi appuntament u jirkab sa tħalluni tibżax. Il-mulej maħallini qatt. U għandi ikolli min ikolli. L-importanti li wasslu l-kelma talla u jalla ma taqax f'idnejn torox. God bless you u Happy Resurrection Day ettejt lil Sister Caroline għara xi ġmiel ħija Happy Resurrection Day qed tidħol dik. Yes, mela Happy Easter. Għażanda x'taqsam u l-fliles, la ma nafxiex. L-rabbits, xejn. Mela. U tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena u din is-seta lilna wkoll. Nara x'hawn hawnhekk. Spirti mnitsa puri fis-sens ta' mitimbin. L-ispirti ħżiena. Spirti ħżiena huma xjaten. Biex ikaċċuhom. Għax qed naqraw xaw fin-noti. Okay. Biex ikaċċuhom u jfejqu kull xorta ta' Mart. Smajtaħi dik. Brother John. U l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Halleluja, grazzi mulej tal-fejqan taħuna John. Yes, grazzi mulej. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn, l-ewwel xmun jgħidulu Petru u Ħindri. Ma tantx jinstemaw daw Petru, all right, Ħindri u Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas, dak jissemma u baqa jissemma, u Mattew il-Publikan. Mattew il-Publikan. Ġagbu ta' Alfew u Taddew.
Xmun il-Kanani, għaliex il-Kanani? Zelotes, traduzzjoni tal-kelma Ramajka Kanawi, ajjur mħeġġeġ. Xi wħud jaħsbu li xmun kienu xi wieħed tal-partit jew moviment estremista kontra r-Rumani. Okej, minn kollox hi kienu. Dawn jirrappreżentaw lilna. U Ġuda l-Iskarjota li mbagħad itradih. Diġà imniżlaw. Nsejt inġib ilma. M'hemmx tagħmel issa. Issa, il-missjoni ta' 12. Shamona Zlam, hello! John 16:13. When the Spirit of truth is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whatever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Amen. I'm going to read it in Maltese. Giovanni 16. Vers 13. Għada bl-orange tijaj. Meta jiġiju l-ispirtu tal-verità li diġa ġi issa, ok? U qiegħed fina, jgħix fina, xi ġimien. Iwassalkom għal-verità kollha, all. Guide you into all truth. Il-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja. Da Ġesu qiegħed jitkellem, okej? U jagħtini glorja li xieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Ħabbrilna mulejhi. Dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi. Dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi. Għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Hawnhekk qegħdin naraw 3 persuni f'Alla wieħed. 3 persons in one God. In this, from 13 to 15. Giovanni 16. It's all in there. Wow. Thank you for sending this. Shamun. Brother. Because certain names, I don't know if they are male or female. In fact, my son-in-law is called Chica. And this name, they use it both for male and female. He's an Ibu. Hey, and I'm blessed that he's part of my family. He's my son-in-law, but he's my son. And he's my brother in the Lord. Hallelujah. Mela, we are reading from Matthew chapter 10. Now we are starting verse 5. Grazzi, Sister Flair, hi l-assistenta tiegħi. Issa, lil dawn it-tnaġ Ġesu bagħthom f'dawn l-ordnijiet. Isimgħuha ħi. Okay? Taqbdux triq il-pagani. Ups. U titħlux f'belt is-Samaritani. Għalissa, okay? Imma qabel xejn,
morru fiċ-ċunnaċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Ġifieri għalissa kien qed jgħidilhom għax hu ġie l-ewwel għal Lut. Okay? Verse 7. Din għamiltila il-blu jfisser aħna. Intom u sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Fej u l-morda, mill-ewwel qalilhom, taqsek, fej u l-morda. Għajmu l-mejtin, fej u l-lebrużi, keċċu xjaten, bxejn ħattu, bxejn għatu. Smajtu għahi, melanna dan kollu aħna, u rridu namluħ mill-qalb, minn qalbna. Dan kollox u tajonna, bxejn u bxejn rridu ntuħ. Bħalissa qed nispanni jisek, jew ix-xjaten. Minix qed ngħid lin-nies huma xjaten ta'. U rejt il-paster, ara dak, iġbor. Sa niġu għali għadik. Kif sa tgħix il-Knisja ta' Kristu? Rridu noqogħdu attenti u nieħdu l-affarijiet kollox mill-kuntest. Kull Knisja tiġbor il-flus. L-importanti fejn imorru l-flus. Issa. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, ġifieri morru b'xejn. La tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram qed jibgħatna b'xejn. Għaxu sa jieħu ħsiebna, sa jberikna. Għanna lilu għanna kollox, u aħna parti mis-saltna. Saltna ta' aħna prinċpijiet, prinċpessi, rejiet, reġini, aħna parti mis-saltna ta'. U l-mulej għalinna do not worry. Vera rridu naħdmu, biex ikollna l-flus, musa għawek xrumpum. Għal-kem jiġu ta' jiġu minna għalek, jina nafxi ġifiri. Nafxi ġifiri għax tant għaddejt fuq għadi tal-finanzi. Tant illi niġi misruqa. Eluf. Li waqt li jina dejjem insemmilkom, waqt li jina mandi xejn anke nfittex forsi nsib xi euros mal-art. F'dak l-istat kont qiegħda jien. Dejjem kelli x'niekol. Kollox ħallast. Fejn ma kellix flus jien biex inħallas, jiġi xi ħadd b'xi envelope u jtini eżatt dak li għandi bżonn biex inħallas bil-każu jien naf l-insurance jew xi ħaġa. Jiġifieri jiġu mis-sema wkoll ta' meta aħna nafdaw fil-mulej. Għalhekk għalinna biex m'għandna bżonn xejn flus għax fejn ħammorru min hemm u minn hawn. Anki jem meta kont pulija wkoll il-mulej jipprovdili. Minant żewġ aħwa. Kelli biex niekol. Il-mulej dejjem jipprovdi.
grazzi Mulej. Dejjem jipprovdi, dejjem irid jipprovdilna, jrid ifejjaqna kollox. Ma niddubitawx biss dak li jkun irid. Kif inhi fler. Mhux anke eżatti, għalhekk qed jiena il-knejjes jiġbru biex ma noqgħodx insemmi. Imma semmejta int. U biex jagħmlu xi statwa jew xi kuruna jew xi man. Irridu noqogħdu attenti għax il-flus li naqalaw anke mix-xogħol huma flus il-mulej, dawn huma ġejjin, ix-xogħol jiġi mingħand il-mulej. Fitxu li ikolkom le, mhux li ma jkollkomx flus fuqkom. Stenna. Le sewwa sqarajt, tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram u la ħorġa għat-triq. La żewġ il-biż jiġifieri laqqas biex tbiddel tibqa' maħmud. Le mhux għalhekk imma, għax kollu sa jipprovdi. La qrieq u lanqas ħatar għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Wow! Għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Għaw xaħat mill-klip irid jidħol. U mbagħad jaqlib li kollox. Ħassra jkunu jridu joqogħdu miegħi. Mura del papa sabiħ jew sabiħa ma nafx min. Smajtu din importanti imma għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Mela ta' dak kollu li aħna bil-fidi kollha immorru b'xejn. Jiena meta għamilt il-programm u x'aktar sa jarġa' jkollna xi 13 il-programm ieħor itolbu fuqha please din ta' fuq F-Living. Għax tgħid kemm qed jarġgħu jwaqfuni nies u jgħiduli arġa' għamlu dak il-programm. U issa irrid li l-mulej upgradejaħ. Issa naraw il-mulej sa jipprovdi. Issa jilla kelli biex nagħmlu u laqqas ridt il-flus biex nagħmlu. Biss dejjem kelli l-sponsors miegħi. Dan huwa wieħed mill-sponsors li kelli. Dan ċali Lourdes Opticians ta' San Juan. Dejjem kelli il-Irena u qabel ukoll kelli xi ħadd ieħor ukoll programmi oħrajn. Irena Zajeva, dejjem kelli l-Iżadora l-Xari. U dejjem kelli wkoll il-Karmenu ta' Model Elegance għal-ħwejjeġ. U make-up ukoll b'xejn. Kelli. Imma tal-make-up ma tixtieqx li semmi jisimha. Imma l-make-up li taraw li ħalli għali m'għandi xejn fl-lipstick u x'jismu. Naqra xejdulu maskara u l-bqija kollox naturali li tan il-mulej. Imma taf inti li jkunu fuq television konna bżonn il-make-up u l-make-up huwa għoli. Imma u qabel kelli dawk x'isimu. Ta' Claire's ukoll tal-belt kelli xi ħadd ieħor kienu tawni. Għatandi minnom minn dak il-make-up ukoll. Irrid inqassam minnhom. Dak jibqgħu tajbin.
Min kienu maduffi? Jek kif insejt ċaru kaza. Kienu tawni wkoll make-up. Għax kont nagħmel il-programm ta' tfal kuluri kien jismu. Ġifieri dejjem il-mulej jipprovdili. Ġifieri ma kelli bżonn nonfoq xejn. Jiena qed ngħidilkom dan kollu biex ma taqtawx qalbkom u biex nagħti glorja għal mulej. U mhux biex ngħidilkom għax jiena għamiltu b'xejn. Għax jekk ried stajt naqla l-flus mir-riklami. Imma le, għax din jiena qed immur hemm biex inxandar il-kelma. U Ġesu għalinna tfittux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u laqqas tar-ram. U l-aħħar ġa triq, la żewġ il-biesi, la qriq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. U jiena x'qed naħdem fl-għalqa tal-mulej. Il-mulej qiegħed iberrikni b'daw l-sponsors. Sarit narġa' nara il-mulej sa jipprovdi lid-darba. Sister, God bless you too. X'jażad? God bless you, dear. If it is the will of God, it will be done. Amen. Rabbi Addis għandi Allah stenna naqra għazista. Għax qed jidher sew. Għalladu għax konti preparat għal dawn U le, sa tkun magħna f'isem Ġesu ammen. Illum il-ħamis. Issa mada, is-sibtu l-ħadd. Ejja, ma naqtawx qalbna. Ejja. Barra, in the name of Jesus ladu. Ejja ħana ekwada miħaj. Brother. Ejlu jitlaq il-dak, fisem Ġesu, amen. Daqsek. Din ma konċ rajta ta' din kont insejta dil-ħaġa ta' għax il-mulej jipprovdilna. Smajtu ħaqqu mela il-mulej jibarikna iva liktar wieħed li rrit ir-roza. Nek, għan edhom għaw wara ħdejja. Għalek kolli bżon nimmarka jien ukoll. Konna l-Bible Studies. Mela xil-ħaddim ħaqqu ħobżu. Mux għalfejn għanna ninkwedaw. Issa, fil-belt jew raħal fej titħlu, araw ikun xem min jixraqlu tmorru għandu. U ibqaw f'daru sa ma titilqu minn hemm. Taf kemm il-darba mbuttan il-mulej, murejt il-dik, murejt il-dak. Is-sena l-oħra kont edha coachja student tiegħi ġewwa l-Italja. U il-receptionist dejjem kienu superba tkellimhom. U edha nistenna jiena mbagħad l-aħħar ġurnata bil-bagalji kollox lesti u qed narahom. U l-mulej beda jgħidli, mur kellima, ma nafx kemm il-darba qalili, sakemm imbuttani, hekk qajjimni bum. Mbagħad beda ħireġ kliem bit-Taljan u l-dibissima li rajt fuq fomma x'għandartilha x'għamel għalina l-mulej u għalija wkoll u għedtilha biex issib knisja li hija Kristjana u għedtilha li timxi skont il-Bibbja. Id-dibissima f'daqqa waħda
din it-tfajla x'tfajla kienet għadha żgħira minnu. Saritek, tixel. Min jaf xi jkun għaddej minnu l-bniedem hu? Ma rridux naqbdu niġġudikaw minn dak li naraw. Għax fil-qalb tal-bniedem ma nkunux nafu xi jkun għaddej. Alla biss ikun jaf. Ġesu Kristu iva. Ġifieri jekk inti xi ħadd hemm barra qed tara issa il-mulejja f'kollox tkun għaddej. Afda fih itolbu maħfra mingħajr maħfra ma nistgħux nimxu il-qudiem. Nirrealizzaw kemm aħna xejn mingħajru li għandna bżonn lilu għax hu biss se jsalvana. Billi nemmnu ta' dak kollu li jagħmel għalina fuq is-salib. Imma importanti ħafna li numiljaw lilna nfusna nuru nirrealizzaw li maħna xejn mingħajru. U minn hemm ejdulu mulej ibatilna l-Ispirtu Santu u jgwidana. U x-xirku ma' Krisja li tgħallem biss mill-Bibbja. Tgħiduli mela l-Kattoliċi mhux mill-Bibbja, le, mhux mill-Bibbja, mill-ktib tagħhom, mill-katekeżi tal-Knisja Rumana u li għandhom li jimxu mill-Messall. Għodu nnotaw. Dejjem l-istess skritturi skont ma nafxiex. U jaqraw ukoll mill-ktib tal-Makkabin ukoll u mill-ktib tal-Elfi dawk li mhumiex ispirati mill-Ispirtu Santu. Ħalli nkun ċerta ta' li ktib. Ktib tal-Elf mhuwiex ispirat. U laqqas il-Makkabin, Tobi, Ġuditta, Ester bil-Grek, Josue bin Sirak, Baruk, dawk mhumiex ispirati mill-Ispirtu Santu, imma huma history. Tajjeb li nkunu nafu ukoll ċerti affarijiet. Imma ma noħduhomx bħala fil-fatt Ġesu ma pritkax minnhom dawk. Okay? Mela, għaxu kien jipritka minn iskrolli. Okay. Testament il-qadim. Issa, ħankomplu, vers 11, 11. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu araw ikun xem min jixraqlu tmorru għandu. U ibqgħu f'daru sa titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, selmu lin-nies tagħha u jekk tkun dar li xirqilha, ħajġi fuqha is-slim tagħkom. Ma qalx is-slim tiegħi, is-slim tagħkom. Għax aħna nkunu qed inġorru s-saltna tal-Alla magħna. U dak is-slim li nkunu qed inġorru fl-istess ħin huwa slim ta' Ġesu wkoll. Anzi, slim huwa tiegħu. Imma dak qiegħed magħna. Wow, xi ġmiel. Imnalla l-mulej qalli ta' biex nibda hekk il-Vanġeli. Għax kieku koloriti, imma ċerti affarijiet jisek tinsihom. Jew kella ma tkunx rajthom. Wow. Ħajjiġi fuqha is-slim tagħkom. U qiegħda markata dik. Imma jekk tkun dar li ma jixirqilix,
Araw ġej ta' ħajjerġa' lura għandkom islim tagħkom. Wow, diħima. Uqodu attenti eżis intom tembarra ħbib tiegħi ta' Facebook li għadkom intkom sta' Ġesu. Uqodu attenti xtejdu fuq in-nies tal-Alla. Uqodu attenti, uqodu attenti. Da mhux kliemi ta' kliem Ġesu li tgħidu li temnu fih. Għax din hija xi ħaġa tal-biża' ta' qal. Tħallux li jiġrilkom xejn. Għax minna aħna bislim tal-mulej Ġesu għalhekk ġiġi biex iġibilna slim f'qalbna, il-paċi f'qalbna. Ma qalinix li maħni sambatu, imma qalilna wkoll li rebaħu allura nirbħu aħna, imma dawk li aħna tiegħu ta'. Tħallux li jittieħdilkom islim meta xi ħadd ikun qiegħed jgħidilkom il-kelma tal-Alla. Ħallikom minn dik li tu live and let live. Xi ġifieri li live and let live? Jien mhux se nagħmel hekk, no way. Jekk jien qed narak inti li qiegħed fid-dnub ħanejdlek ħalli ma tmurx l-infern. L-infern mhux xi parti ta'. Mhux xi ċelebrazzjoni ta' tal-biża' l-infern ta'. U l-infern jeżisti u le mhux veru jeżisti hawn fid-dinja. No, fis-sens għax jgħidulek hawn qiegħed l-infern veru hawn id-batija. Imma aħna n-nies tiegħu li mbagħtu niġu persekwitati jgħidu kliem ħażin fuqna ma jimpurtax. Imma dejjem għandna slim. Fl-infern mhux se jkun hemm slim ta' għax hemm żgur ma tkunux ma tistgħux tkunu ripalla u tistgħu mhux tgħidulu għax għal xejn. Għax hemm u dik l-għażla f'idejkom tkun intkom tkunu għażiltuha. Imma qodu attenti jittieħdilkom islim meta tkunu għadkom hawn fid-dinja. Ħajerġa' lura għandkom islim tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx. Diġi ġa markata jiena qiegħda bl-aħdar. U ma jismax minn kliemkom. Uħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom ma li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodomo u Gomorra milli għal dik il-belt. Għar sa tkun. Għar. Għax il-ġudizzju tal-biża' quddiem Alla ta' għad musa nqodu nitqu ta' balla. Oh, mulej. Fil-Bibbja qegħdin imma tal-Kattoliċi ta' fler tal-Kattoliċi. U l-Kattoliċi jgħidu li fil-prefiss Esmu mhix parti mit-testament. Aħna nippubblikaw wara. Aħna nippubblikaw id-Deuteron
deuterokanoniċi f'posta lihom fil-Bibbja raġunijiet kompletament differenti minn dawk ta' Martin Luteru tal-insara riforma protestanta. Dan għamilnieh għaliex nafu li l-Bibbja tagħna tinqara kemm mill-insara kattoliċi li jozzu id-deuterokanoniċi bħala kodba mqazza ma mhumiex. Għax Ġesu ma jgħidx minnhom għax l-iskritturi komplementaw l-iskritturi oħra. Ara tasbu li Ġesu ġej fid-dinja biex iġib il-paċi, Ġesu ġej biex isalvana. Le, Ġesu diġà ġie biex isalvana, issa ġej biex iġġudikana. U aħna li aħna tiegħu diġà ġudikati, lesti, aħna salvati ju. Kull min jemmen u jitammet isalva. Min ma jemmiex ikun ikkundannat. That's it. Anka jiena ħif dan għandi. Imma ximkien isemmu l-lut ukoll. U Ġesu x'kien? Ludi. Żomm nara. Li joddu l-kodba mqazza. U kemm min insara li jagħmlu parti mill-komunitajiet tradizzjonali aw tradizzjoni protestanta. Għal dawn tal-aħħar id-deuterokanoniċi mhumiex ispirati u hekk mhumiex il-kelma talla f'kelmet il-bniedem. Naħsbu li uħut minn dawn tal-aħħar sa japprezzaw minkejja li għalihom id-deuterokanoniċi mhumiex skrittura. Qed jistqarru huma li mhumiex skrittura. Madankollu jistgħu jsibuhom mal-bqija tal-kodba Bibliċi. Isma' kieku jiena għax niftakarni kont qed naqra niftakarni. Xi silta minn daw il-kodba. U twerwert. Għax din il-ħaġa kellha x'taqsam miegħi. Mort insib il-Pastor Vince niftakarni. U għetlu wara xawa, u għetlu ġifiri memx maħfra lija. Ara naqra ġifiri daw qed iwaqqaw dak kollu li jagħmel. ċertu versi noqogħdu attenti, irridu nkunu nafu l-kelma talla sew, dak iż-żmien kont għandi bidu jien. Imma ċertu affarijiet imnalla jiġri li hekk, ġraw li hekk, għax hekk mit-testimonjanzi tiegħi titalmunthom ukoll. Għalli dik mhix ispirata dak mill-kodba, għalli dawk mhumiex ispirati mill-kelma talla, għalli jekk trid tista' taqrom, għalli dawk huma ħissi, għalli ma dawk mhumiex ispirati mill-Ispiritu Santu. U bis-saħħatek li nkun qed naqra minnhom sirt naf u issa dan l-erf, dan in-knowledge, l-erf huwa wisdom, knowledge huwa għarfien. Dan l-għarfien qed ngħaddih lilkom. Taħi biex noqogħdu attenti. Ara semmejtkom ħiet għall-Awstralja Sister Rosemary. Qegħdin tifhmu ħi. Jistgħu jżibnu uħud ser ikemmxu wiċċhom da żgur inkemmeċ wiċċi qiegħda. Għaliex għalihom il-kelma ta' Alla m'għandix titħallat mal-kelma tal-bniedem. Huma stess qed jgħidu hawn, imma min jaqra l-prefiss? Min jaqra l-introduzzjoni tal-Bibbja? Allura mbagħad jitħawdu. Da tqul inkemmex wiċċi anzi nirrabja wkoll. U rabja qaddisa. ċiġifieri titfa' minn ma jaf sa jitħawwad. Mbagħad ikollhom raġuni jgħidulek il-kelma talla ma taqbilx il-ħin kollu. Għaxdek biex il-kelma talla ma qiegħda mal-kelma talla. God bless you too, hi.
Kemm għandna llum ġejjin mill-Awstralja. Amen from Australia, Jennifer Catherine Kakija. Ara xeħlew kemm qed ikonna. Grazzi mulej. Have a good evening. Għaxintkom wasaltu biex torqdu suppost. Ajma. Grazzi mulej. Edha tifhem fler. U intom ħieqodu attenti. X'taqraw? Issa, aħna nistidnukom li jekk ma jridux jaqraw, nistidnuhom li jekk ma jridux jaqraw id-Deutero kanoniċi mit-Testament il-qadim, jaddu d-lonka t-Testament il-ġdid. Issej, l-għażla tagħna li nippubblikawhom fejn ser issibuhom f'din l-edizzjoni kienet imqanqla minn raġunijiet pastorali biex bl-istess bibbija naqdu mill-aħjar kemm qegħdin taqraqgħu taqduhom lill-insara qegħdin tfixkluhom iktar. Tajjeb ukoll li hija mis-Santa Sede ta' Kattoliċi ju. Kelma tal-aħħar dar il-kotba ta' Ester u Daniel bħalma wieħed jista' jintebaħ mill-werrej dawn il-kotba nsibuhom darbtejn. Dan għaliex is-siltiet li żdiedu mill-oriġinal ludi jew Aramajk għajmu diskussjoni jekk mhux ispirati. Għalhekk għandna bżonn li naqraw, għandna bżonn li nkunu nafu, għalhekk qed nagħmel dal-programm biex tkunu tafu wkoll. Il-Knisja tal-bidu ntlaqet minn dawn il-kodba, il-Knisja ta' li ma' Knisja. Għax li il-Knisja tal-bidu huma l-Apostli. Il-Knisja Kattolika. Insomma, u għam il-komplament. Noqodu attenti. Araw kol Ġuli daħlet maħna l-lum. Good morning, my sis. I passed your post so they can see it in Australia too much. God bless you. Et ix-xandar kej. Grazzi mulej. I believe I just missed you, I'm not sure. Le għawadni. Grazzi. Għarandi l-Kler, sistej Kler u kol. Issa bieħa studenta u kol tijaj. Jek tkunu tridu tamlu xi life insurance, fitxu l-Kler. Dikom life insurance tal-ġen. Aj, mam. Mela ħankomplu għax il-life insurance u bat edha fil-mulej. Dik hija l-iktar waħda importanti li dik ġejja mingħand il-mulej. Imma laqilin fid-dinja rridu neħdu ħsieb ċerti affarijiet. Ukoll. Grazzi mulej. U hekk tkunu qegħdin tberkuha wkoll. Issa. Milli għal dik il-belt. All right, inkomplu. Noqogħdu attenti għax inkunu qegħdin ngħidu fuq in-nistallata. Importanti għax inkella il-slim tal-mulej jittieħdilkom. Mela. Hawnhekk mela, naraw x'ġej għax għandi nota minn għandi. U hawnhekk ukoll niżilt jiena nota jitbirku n-nies li jilqawna. Jiġifieri dawk li jilqawna anke jekk ma jemnux, jekk jilqawna jitbirku xorta. Jitbirku f'liema sens, f'liema sens dak li jkun għaddej fid-dinja tal-li jkunu laqawna. Issa jekk ikunu jemnu mbagħad jekk isiru jemnu ħajkunu salvi mill-infern. Imma jien għandi per każu anke
Għandi l-iskola tal-kat. U għandi klijenti tiegħi li jiġu jirrekordjaw ukoll u nagħmel hekk u hekk u hekk. Il-ħaġa li huma jafu li jiena Kristjana u xorta jirrispettawni u xorta jbirkuni, huma sa jitbirku mingħand il-mulej, doppju. Jiġifieri mbagħad jekk ħajjitbirku mbagħad mingħand il-mulej ma nafx dik iż-żerrija kif fejn taqa'. Jista' jkun mbagħad li jkunu salvi. Ej, semmejtek Patricia, hej! Orraj, daħlet miegħi wkoll. Yee! Nisli ħelwa ħej pupina. Insomma, grazzi mulej. Jiena l-Kler ta' xnejdila il-prinċipessa tat-Torri. Għax minn dik id-dawk iż-żbieħ prinċipessa. Sabiħa. Insomma, aħna kollha żbieħ. Ġuli għandek 4 ritratti tal-ġenna, ma xi ġmien. God bless you. Mela, ara ġej. Ara qed jgħidilna l-mulej. Jiena qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil-pup. Ekkont waqt popolin jien dik klar waħda. Issa għalija waqt ċarabanku kollu waqt. Imma dik kienet il-pup minn dawk il-kbar kienu dawk. Kunu melaqlin bħas-srieb u safin bħal ħamiem. Mela, aqlin, mhux ħżiena, aqlin bħas-srieb u safin bħal ħamiem, safja, tifiri mhux bħażen. Okay. Oqgħodu attenti mill-bnedmin. Għaxat jarħukom fidejn il-qrati. Aj ma tribunal lokali marbuta ma sinagogi u hawnhekk. Suppost qegħdin taħt stat Kristjan. Jatukom is-swat fis-sinagogi tagħhom. Hawn min ta' u ħajjiżdiedu daw l-affarijiet il-persekuzzjoni ma hawn persekuzzjonijiet mill-kbar. Mill-kbar li ma waqfu qatt u qatt. Immissa daw l-affarijiet mhux pajjiżi ċertu pajjiżi biss, mad-dinja kollha sa tsir di. Ġifieri ma noħduwix bi-kbira hawnhekk ukoll, kunu sodi u ma nibżawx eżista, ejja l-mulej qed jippreparana. Dejjem insemmijilkom din. Dejjem ġibu fraskom dak il-ferħ u t-tifħir li kien ikollhom dawk li tal-bidu kienu jiġu persekwitati li huma miktubin hawnhekk, dejjem ifaħħru l-mulej, dawk li sa jintfgħu fil-ħalq liljoni u jfaħħruh ferħana. Xi ħaġa jkun hemm sopranaturali, żgur, żgur, żgur. Żgur. Ma naqtawx qalbna. Ibqgħu hemm. Ejja, l-arnexxilhom huma jirnexxililna wkoll. Grazzi mulej. Jatukom is-swat fis-sinagogi tagħhom ara x'qalgħu ta' Pietru, Pawlu. Issa Pawlu kienu għal-bidu jiġborhom hekk biex jagħmilhom hekk u anke biex jinqatlu f'ħalq liljuni. Mela, itellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija.
Jesu hawnhekk ippreparana qed jgħidilna Jesu jafni x'issa ngħaddu ħabba fih. Imma jekk niġu f'dan. Il-kelma tal-Alla l-Bibja hija l-iktar ktieb li xtara. Għadha sal-ġurnata tal-lum. M'hemmx ktieb ieħor. L-iktar isem ta' Ġesu li jissemma. Kull imkien jissemma, kull imkien anka fil-bata ta'. Imma tal-ebda ħadd ieħor ma jinstema' daqshekk. Anzi kważi ma jinsema xejn. Ma nismax tal-Budda. Ma nismax ta' Muhammad. Dejjem ta' Ġesu. Għaliex? Għaliex? U għaliex issa qed iqumu xjaten iktar issa? Qed narġgħu niġu qegħdin noqorbu. Wow! Għala, qed naraw ħafna videos ta' nies li qed ikettru xjaten fit-triqat u xjaten qegħdin jgħajtu wow! Incredibly. U slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Kunu qegħdin nagħtu xhieda qed jużana lilna biex nagħtu xhieda tiegħu. Għalhekk nemmem Ġesu daw x'għadu jagħmlu jieħdu daw il-battikati kollha. Passjoni oħra daw li għaddew minn daw il-persekuzzjonijiet u għadhom jgħaddu. X'għaddu jaqogħdu jagħmlu għal Ġesu? Sinjal li verament Ġesu huwa ħaj? Sinjal li Ġesu huwa vera? Għax jiena dal-kuraġġ tiegħi minn fejn jiġi? Kieku jiena m'għandix l-Ispirtu Santu. Daqshekk kulħadd bl-isem ta' Ġesu jidaw qatt ma daw bl-Alla oħra. Għax ix-xjaten dak ikiddu. Ġesu. L-isem ta' Ġesu. Jexua. Ġesu. Jesus. Whatever. Ġesu huwa Ġesu. And that's it. U slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom tinkwetawx. Daħħaqni, għax tħaqt. Ija għadni kifetta. Iftakru f'dawk. Jikkonferma li l-mulej. Oh, xi ġmiel. Tinkwetawx. Għamilta bil-blu u bil-roza. Ruħkom kif se tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu. Għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. U vera ta' araw Pietru flatti fil-li beżżieħ u ċaħdu 3 darbieħ sanki ħalef Pietru li ma jafux. Umbat joħroġ hekk. Il-jum ħareġ mingħajr biża ta' xejn. Għax mhux intom tkunu titkellmu. Imma l-ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom missierna. Ejdu li fej ħassibu il-kelma missier bħala jiġifieri Alla
li jkun missier f'reliġjonijiet oħra. Imkien. Aħna li nistgħu ngħidulu missier. U Ġesu Kristu huwa l-missier tagħna wkoll ta' x'huma ħaġa waħda. U hekk qiegħda u sa jkun meta fi Żajja tendik ħanara ta' jena li hija Żajja tenna. Ħanara. Fejn qiegħda, mela mhux ten. Najna? Ħanaraw. Le, f'najn kun sir l-irta għalla seta. Viva najn, mort zmerġ f'kapitlu 1. Filisjen? Najn. Għax tweldilna tifela. Ġifiri dan miktub. Xi 700 sena qabel, le, 500 sena qabel Kristu. Ġaġek. Żajja. U qed jgħid il-preżent. Għax tweldilna tifel. Natalna iben. Is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh konsillier tal-għaġeb. Ta' wieħed mill-ismijiet. Konsillier tal-għaġeb. Alla setan. Ups! Ara ġejja. Missier għal dejjem. Prinċep ta' Slim, Slim li tkellimna fuqu. Kbira tkun setetu u Slim bla jies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jissaħħaħa bil-ħaq u s-sewwa minn issa l dejjem il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċiti tagħmel da. Skużawni. Wow, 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 wow. Hello Joyce. Smajtu min huwa Ġesu? Ħanaġa naqraħilkom. Għax twildinna tifel, natalna iben. Is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh. Konsellil tal-għaġeb. Alla setana. Missier għal dejjem. Prinċep ta' Slim. Kbira tkun setetu Slim blaqjies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. Halleluja! Hello, hello, Diber. Morning to you. See you both soon, yes. Yes, God willing. Hallelujah. Woo! When I see you, I'll hug you. Hi, Mom. Mela, smajtu għazbieħi. Ġesu kollox f'kollox. Oh, kemm inti kbir u mulej. U aħna nġorru ħmana permezz tal-Ispiritu Santu. U t-tnej li huma qegħdin ġo fina il-missier aħna niġu għankom għalinna. Ġesu, jekk mhuwiex Alla, kif jista' jkun magħna? Għax Alla biss jista' jkun omnipreżenti. Ara Rosenna, dal-waqt narak. Hello, araw Ġesu x'inhu? Għax tgħidu li hemm min jara bi kbira biex jispjega it-Trinità. Issa ħalija l-kelma Trinità mhix qiegħda hemm. Imma ħed 3 persuni f'Alla wieħed. Kważi f'kull skrittura jidhru. U mhux fit-Testament il-ġdid biss, anke fit-Testament il-Qadiem. Bellezza, bellezza, bellezza. Mela,
Inkomplu. Iżda meta jerħukom fidejkom tinkwetawx ruħkom kif sa titkellmu dik rajta u ma ninkwetawx, right. Għax mhux intom tkunu titkellmu ma l-ispirtu ta' missierkom. Wow. Ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. Wow. L-aħwa. Tisejħinna l-aħwa, aħwa aħna. Huwa ħuna wkoll fil-mul. Huwa ħuna. Jwasslu, mela l-aħwa jwasslu lil xulxin għal-mewt. Tisimgħu din, ejjax din hija revelazzjoni kbira ta' ħanaqra l-ewwel. L-aħwa jwasslu lil xulxin għal-mewt u l-missier lill-ibnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għal-mewt. Fil-fatt hekk jiġri. U anka per-każu il-Musulmani ħasra meta il-Musulmani ħasra fis-sens li dawk li kienu Musulmani u mbagħad il-mulej ikun sabhom, jiġifieri il-ġenituri tagħhom ikunu jridu joqtluhom. Kollox. U aħna nkunu qed inwasslu lil xulxin ukoll għall-mewt. Fis-sens li qegħdin fil-periklu. Imma fl-istess ħin għandna l-mulejmana. Issa il-mulejmana bruxmata u eluf ta' anġli madwarna wkoll. Issa fidejh, kollox fidejh, u niġa fejn ninkwetaw. Fidejh, dak li għandu jsir tisir. Ibedna minn daw li ma naddux daw l-affarijiet nitolbuħu. Issa, l-aħwa jwaslu lil xulxin għal-mewt u l-missier lill-ibnu u l-luliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għal-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom. Ġifieri, għalhekk kont inħossni fis-sliem jien għax jiena dawn l-affarijiet nafhom. Naf li se jsiru n-nies joboduna, naf li jekk qed nagħmel dal-programm live ħajkun hemm min se jobodni iktar. U min ukoll se jiġi għand il-mulej. Hi, Sister Matthew is back in Ehen Hospital. Today is the 5th day, issa narġaw nitolbu għalih. Taħi. Ta' Aziza. Ejja nitolbu issa. It-nejlinkom, għatu ħajjitkom il-mulej l-lum qabelada, Lilu biss imxu waraħ biss. Skont keltu. U jitolbuh fl-ispirtu u fil-verità, mhux qudiem statwi u affarijiet. Għatu ħajjitkom illum qabel għada, jitolbuh maħfra lil-mulej. U xxirku ma' knisja li tallem il-kelma talla biss. Issa qed tkunu tafu l-verità u Alla mhux għal-għażejjed u għan-nieqes, irridu nobduh ukoll. Qed inkellmek minni minn qalbi ħanini. Għax illum hawn u għada ma nafux. Kollu saħallu warajna imma ruħna leta. Għax dik li ħatmur jew mal-mulej jew fis-saltna jew fis-seba jew inkella fl-infern. M'hemmx triq ta' nofs. Biex kunu tafu, il-purkatorju ġi flintat mill-bniedem. Bil-purkatorju qed iwaqqgħu. Anzi, qed iwaqqgħu il-Kristu qegħdin jgħidulu kittieb bil-purkatorju. Għal Ġesu ġi biex jisalvana, and that's it.
Is-sagrifiċċju sar sħiħ. Bil-purgatorju jiġi li nofs sagrifiċċju jiġi. Xiġifieri noqgħod ninħaraq jiena fil-kju sakemm jasal il-ħin tiegħi jekk jitolbux jew le jekk kellix flus x'inħalli mela Alla jinxtara. Oh! M'hemmx purgatorju, m'hemmx siq tan-nofs. Ġesu qal kull min jemmen u jitgħammet l-ewwel iridu nemmnu mbagħad nitgħamdu u bil-fidi nsalvaw. Mhux bil-mammudija tgħiduli aħna mamdin meta konna babies l-ewwel netlaqas nafu x'kien għaddej. U l-mammudija hija talba ta' tifħir u nkunu qegħdin nuru lix-xitan u lil Satana u lid-dinja li aħna issa m'għadniex ta' Satana għax nitwildu taħt il-kappa tiegħu, imma issa sirna missirna huwa dak tas-sema. U li nkunu mitna dik hija simbolu l-mamurija, nkunu mitna u issa kreazzjoni ġdida fil-mulej. Jekk ma nitwildux mill-ġdid, għall-infern. That's it. Għax aħna ma nistgħux. Kollha ħżiena. Kollha ħżiena nistgħu mhux ngħinu. Għax nisbaljaw. Għandna bżonn il-Kristu, għandna bżonn tad-dem ta' Kristu biex jaħsilna. Bih, billi ngħidulu mulejjiva, jiena nemmen fik u rrid nieħu s-salib u nimxi warajk. Aħfilli mulej. Aħfilli d-nubieti kollha. Int fejn int mhux morru tqerru. Alla qiegħed kullimkien. U t-talba suppost daq tasal. Tal-missierna dik għandna ħafna x'ngħidu fuqha. Dik hawn ħafna nies jgħiduha u ma jkunux jafu xi tfisser eżatt. Ġbarka kbira dik. Hemm kollox miġbur fiha. Missierna u lobżna. Melo missier qaddis narġaw nġibulek qoddim it-tron tiegħek lil Matthew u anka lil mara tiegħu għax miskina qiegħda tbagħti miegħu wkoll mulej. Mulej, arġa' fejja qulna ħil komplament. Mulej jekk jogħġbok. Għamel dan f'isem Ġesu, amen. U għamel li jiġu għal għandek, mulej, irrit narom il-Knisja. Irrit narom mal-Knisja, xi Knisja aħna. Qed nitolbuk dan mulej f'isem Ġesu amen. Thank you. Testimonjanza oħra. Ġgid baħoxna qegħdin jgħidu tal-biża' minn qiegħ l-infern, mill-qiegħ ta' mill-lar gid baħoxna dik. Mela Ġesu qed jgħajjad kollox mitmum għalina hej u daw jiġu jivvintaw insomma l-purgatorju business. That's what it is. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. U jsalva minn xiex? Mill-infern. Jina li interessani fej sejra wara. Issa, jekk jippersegwitawkom f'bejt, aħarbu f'oħra. Jiġifieri qed jgħidilna l-mulej biex ukoll nipproteġu lil nfusna. Imma mhux morru x'imkien ieħor, imma xandru wkoll. Tassew ngħidilkom, ma tkunux dortu li bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bil il-bniedem. Sintendi da qed jgħidha wkoll l-apostli tiegħu.
بين البنيدم من هو جيسو كريستو، وبين البنيدم جاي يعمل الحق. إسا مش بيش يسالفا، هلسا عادو بيش يسالفا عشان بعد يسا يكون too late. عليك اللقة بلادة ريدو ناتو حيتنا للمولاي. ما يمش دي شيبلو أقوى من اللي معلم، أنقص السير أقوى من سيدو. أشكو هات الاستاس عنيني ما عنديش الاستاس بحال الله. اوكي بالزيت قد الشيبلو يك يخرج يشبه للي معلم تياو وللسير للسيدو بالزيت هاك. ليه احنا نشبهو لمعلم. ايه استقل البطري زمو نقرا. ياي grazie مولاي. شنو يحي وما يعدوا لتمور وما يعيدوا لتمور البوركاتوريو باش تتنظف من النوبات فينيالي اللي يكونوا عملنا. لو انت تكونوا عارفوا هي الذنوبات وما كلها الاستاس على قدام الله. ياك هنا نيد قدبا وياك نقتل لسه حاجة ممش ويخت اكبر من الاخر. الكونسيكونسي هما ديفرنتي. رايت اس ملا ديك واحدة نتفوا من هون نريدو نصيروا قديسين. باولو القديسين كان يكلمهم الدوك اللي قال المرة اللي عندها تيت للمرة ما تستاش تبريتكا لو داكا ودوك الافاريت دوك كانوا عادهم ومش بورن اجين. دوك ما قاليلهمش خوتي النساء عش فلاتي من البدو لتني تشابتر للنساء والبنات حيشندروا. اوكي هسه عاشي جيت على داك البونتينا كنت قاعده نعيد فوق البوركادوريو فوق السيسي فوق من هون نريدو يينا سانتا فيليسيان انتي سانتا فلير واخوتي كلها اللي قاعدين هون انتي سانت جون سانتويدي ايوه سان جواني ايفا قديسين بيرفكتين لا اما في كريستو ايفا يايدنا وستاس انا قديسين اقرا تفوق alright right out على دي كات لي هي انا ارى دي فريهي كونوا واقفوا البطالية مش قاعدة مع البنيدم. البطالية تاعنا قاعدة ماشياتت داوك مو يقبضونا ومبعد داوك اجالوا اللومان بيش يدوروا كونترا تاعنا. اوكي جفري لدوا تاعنا ومن قد يعمل لنا خسارة ما نبودوخش نحفرولو. اوكي الشيات ما نش نحفرولو عاش داو تيجا كونداناتي عاشو بس ولا هاتك زيت دقسك وكل هات فلسم ديك رايتا
اوكي alright ġgidba tajjeb brava bir-raġġiera ħanejdlek, ir-raġġiera forsi m'għandniex imma d-daw tal-mulej jkun magħna żgur jkun qed joħroġ minn ġofina jien ma narax imma jgħiduli anke xjaten minnu jobdu u jibżgħu dak li jaraw id-daw ta' Ġesu minn ġofina jitwerwru dak jitilqu mbagħad dejjem jekk dik il-persuna tkun trid li trid tinħeles jekk xi ħadd jiġi għajjarna tkaċċulhom xjaten għax jekk ma jkunux jiridu jkunu jafu bil-mulej. Mbagħad jekk tkaċċuhomlu wara ħajjidħlulu iktar imbagħad għax isibuha nadifa u jsibu iktar spazju u jieħdu iktar magħhom. Inkeċċu xjaten lil dawk li jkunu jridu li jitkeċċewlhom ix-xjaten, jkunu jafu tibżax. Għax huma jiġu biex jintelqu fil-mulej. Hawn ħafna xjaten jiġru ma' saqajn iva u mhux ma' saqajn biss fuqna madwarna. Imma dak li għandna ġofina huwa aqwa minn dak li hemm fid-dinja ruħi qalbi ma naqtawx qalbna baqanna din. X'għandna x'ngħidu. Ejja ħankomplu ħalli m'għandhomx ma ndewwimkomx. Imma l-kelma tal-Alla mamma mija laqas naraw il-ħin. Xi ġmiel. Issa dik rajtilkom issa jekk li sit id-dar taw senna x'naħseb qabbis taw. Aħarbu foħra, tassew ngħidilkom ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sama jiġi bin il-bniedem, jiġifieri bagħathom lid-dixxipli tiegħu biex ixandru, okej? Issa, ma fil-fatt hekk għamlu. Issa ma hemmx dixxiplu aqwa milli mgħallem. Anqas il-sir aqwa minn sidu, biżżejjed għad-dixxiplu jekk joħroġ jiġbaħ lill-mgħallem tiegħu u l-sir l-sidu. Jekk l-sit id-dar tawħ il-laqam ta' Belzebul, kemm aktar in-nies ta' daru. Issa Belzebul huwa xitan? Isem il-prinċep ta' xjaten. U minn għalija huwa ta' dubbien ukoll. Insomma, għaxita li għajruħ bieħ u koll l-ġesu. Issa dik niġu għalija. Għalek la tibżawx minnom. Għax xejma u motti li ma jinkixifx. U għana fid-dmir tagħna li nikxfu l-ħażen. Nikxfu l-ħażen. Mhux nikxfu lill-uman per każu jekk xi ħadd jgħidilna xi sigriet jinnaf. Imma l-ħażen iva fid-dmir li nikxfulu. Il-ħażen nikxfuh. Mhux lil dak li jkunu nħobbuh. L-ewwel għandna tuħ il-parir għallimna Ġesu. Narija da m'għandix dik. Niġu għalija wkoll. Mhix il-bot qegħdin minna. Jew il-bot. Il-bot ta' il-bot, insomma. 18. Eda naqra l-bot. Kapitlu 18. Kif għanna bejn l-aħwa jew lej dak li jkun kif għanna aħna jrid ikollna kompassjoni lejk imħabba kif kellu mħabba lejna Ġesu Kristu tinsewx li
Ġesu mitalina waqt li aħna konna għadna l-edewa tiegħu. Ma ninsewx minn fejn bdejna ta'. Allura ma dak li jkun irid ikollna kompassjoni ngħidulu għal ġid tiegħu. U jekk jista' jkun jaħdu xi ida u hekk. Imma mbagħad il-ħażen iridu nikxfuh. Mhux lilhom personali nkunu qegħdin noħduha, imma rridu nobdu minn Ġesu wkoll. Bħallum inkun ħerqana l-programm infittex insajjaħ ħalli noqgħod nisimgħek. Halleluja, grazzi mulej. Sajjar tinnaħillu. Mid-dera tista' fis-sajjar tajjeb. Mela. Għalek la tibżawx minnom għax xej ma hu motti li ma jinkixifx u xej ma hu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam għajduh fid-dawl u dak li ngħidilkom fid-nejkom x'għandruh minn fuq il-bjut. Għala minn fuq il-bjut għax meta nitilgħu fl-għoli ħajinstema' iktar. U iktar sa jarawna, mhux biex jarawna iktar il-lajta iktar sa tidwi. Tiġiġ bil-mushroom sul patata. ċitjubija hi. Prosit. Mela. Imma aktar ibżaw żommu nara. U xandur minn fuq il-bjut. U tibżawx minn dak li joqtlu l-ġisem, għasima u għadi ġeja tal-persekuzzjoni. Bla ma jistaw joqtlu r-ruħ. Jekk xi ħadd joqtolna, ir-ruħ tagħna ma mhux se joqtolha ta'. U dik l-iktar ħaġa importanti li tkun nadifa dik. U kif se tkun nadifa? Milli nduru lejn il-mulej u ngħidulu ħfrinna mulej. Ejna ma narġawx naqgħu f'dak id-dnub. Okay. Imma aktar ibżaw minn dak u dak hawnhekk għamilta capital letter, suppost qiegħda fl-oriġinali capital letter li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Nara la qed għamiltek imma naħseb hekk qiegħda ta'. Żommu nara. Mela aħna qegħdin nagħmlu qatti 10. $28. U la tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem imma ma jistgħux joqtlu r-ruħ, iżda ibżaw aktarx minn dak li jista' jeqret sew ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Jiena tiegħi għamilta le hawnhekk mhux qiegħda capital letter. X'imkien la għamilta hekk. L-iPad l-ewwel użajtu jien le. Wow, qiegħed qudiemi. Nara ta. Nara fi Strongs. Xaħjar ikunu ċerti. Mela, aħna qegħdin Mattew. Ejja hi. Mela Matthew. Mela Mattew. Matthew 10.
but are not able to kill the source, but rather fear him. Le, mhix qiegħda capital letter. The masculine feminine second and or third forms of the inflection, infinite articles. Għamlek għatjaj li jissa jkun disam ukoll. Xaħat kien qed jipritka u naħseb irrefera li għalih. Għal-mulej, għalek għamilta tam. Fear him which is able to destroy both soul and body in hell. U li għandu seta biss, unbat. Issa, żewġ safar, iġifiri l-umani ma jistawx joqtlunna ruħna. Ok. Issa, żewġ safar tal-bejt, mux bħabba jimbijaw. U b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqaf fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Kollox fidejh. Imma intom imbagħad sa x-xar ta' raskom kollu madut. Jiġifieri kollox jaf x'għandna bżonn. Mela xejn la tibżaw, intom aqwa minn ħafna għasafar tal-bejt. Oh, grazzi mulej. Grazzi. Issa, nummu naqra ta' xandi xi noti hawnhekk. Għandna nxandru lil kulħadd. Alla jqegħdilna l-kliem. Alright, kennihom. Okay. Okay. Issa. Kull min jistqar qudiem il-bnedmin li hu miegħi jien ukoll nisqar li jien miegħu. Qudiem missieri li hu fis-smawiet, iżda min jiċħat lili qudiem il-bnedmin, jien ukoll niċħat lilu qudiem missieri li hu. Ġifieri naħseb għalhekk għamilta capital letter biex inkun naf li u jeqret ir-ruħ fl-infern. Issa raw x'ġej. Taħsbux li nġejt nġib il-paċi fuq l-art u ma ġiex biex iġib il-paċi. Fil-fatt il-gwerer għad jiżdiedu qegħdin. Ġejt nġib mhux il-paċi ma s-sejf u dik mhux sejf propja. Sejf huwa hija tipo ta' xabla. Nommu nara di qiegħda 34. Iżda sejf. Sejf ikun żgħir hekk. All right. Ħajbajda. Imma sejf iva ġejt nifret. Tgħidu li għoda x'inhu jgħid il-mulej. Iva ġejt nifret lill-bniedem minn missieru. Lill-bint minn omma. Hija l-bidwijina l-mamata. Kienet taħsib li ma s-setta tax-xita. U lil-mara minnhom żewġa il-għala. U fil-fatt ħafna Kristjani jgħidu li ta' mhux jiena stess. Li mbagħad il-familji tagħhom jitbedu minnhom ma jkunux iridu jafu bihom. Ma hu xejn ġdid ta' naddu minna di anka fil-familji tagħna stess. Mhux il-mama biss jien.
U l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess dewwa tiegħu. Kif tibdew tgħidulu fuq il-mulej? Kemm nitlob għal-ħutina biex jiġu għand il-mulej u jħobbuh tal il-Ġesu, imma mhux kompletament. Mela. Min iħobb lil missieru jew lil ommu iżjed minni daqshekk straight and plain ikellimna l-mulej. Ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun tiegħi. X'l-ewwel hu. U mbagħad bis-saħħa li jkunu nġibu lilu l-ewwel, ikunu nistgħu nħobbuhom daw anke lill-edewwa tagħna. U min ma jerfa' s-salibu u jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. That's it. Għandi kif semmejta wkoll di tas-salib. Min isib lil ħajtu jitlifha. U min jitlef lil ħajtu minħabba fija jsiba. Dik hija l-ħajja ta' dejjem. Li nsibu f'Ġesu. Imma l-għażla hija f'idejna. Issa. Min jilqalilkom jilqalili. Wow. Ġifieri dawk li jilqawni u jilqawkom eżis ħaħwa fil-mulej. Ikunu qegħdin jilqaw lil Ġesu. Ikun jilqa lil dak li batni lil missier tas-sema. Min jilqa profeta għax hu profeta, ħlas ta' profeta jieħu. U min jilqa bniedem ġust għax hu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. Qed taraw għad il-barka li kont qed ngħidilkom tal-bidu? U kull min jagħti mqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn li żar għax hu dixxiplu tas-sew, ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Issa, għandi xi noti hawnhekk. Lil Ġesu għandna nqedu l-ewwel. Li ma ġiex biex iġib il-paċi, dik orrajt, imma ġi biex iġib il-paċi fina, jew fina. Imma mhux fl-art. The father is speaking to his son. L-istess ħaġa. Issa. Hawnhekk niżilt ukoll Alla jpatti bit-tajjeb lil min jagħmel magħna. Wow! U skont kif iġibu ruħhom magħna, Alla jagħmel dak kull għax għalhekk Alla ġust. Imma noqogħdu attenti eżista. Min jilqalilkom jilqalili. U min jilqalili jkun jilqalil dak li batni. U min batu? Il-missier. U noqogħdu attenti li ma nistħux u ma nibżawx ngħidu li aħna ta' Kristu. Raġa ġi xi ħadd iħabbat. Ajma, mela żies, illum se nagħmlu sawna. Kemm? Marka ta'
Grazzi mulej tal-kelma tijak kemm sabiħa mulej. Ġbar kiet kun qed titfalna meta naqraw il-kelma tijak mulej. Grazzi mulej, żommilna ġo moħħna u ġo qalbna. Ħalli nxandruha u ngħixuha mulej. U jekk ngħixuha xirridu iktar minna għax hija l-ħajja il-ħobbs tas-sema dik. Lila rridu niklu mulej inti jekk kettinna. Huwa kliemek huwa l-ħobbs tal-ħajja mulej. Kompli berikna mulej, kompli ħuħsibna batilna ħafna anġli mulej. Kompli għallimna mulej, kompli tina l-erf, kompli tina s-saħħa fejjaqna mulej. Tina l-vuċi ħalli nxandruk mulej. Mulej jaħseb dawk li tlabna lihom mulej u għal-iktar mulej li ma nafux jitalbuna t-talb tagħhom mulej nġibuhom l qudiem it-tron tiegħek mulej. Bħalissa ġitni wkoll Fjona, Sister Fjona wkoll. Mulej grazzi ta' kollox li tagħmel magħna. Nitolbok dan f'isem Ġesu, Amen. Mela, ngħidu l-barka. Kemm ġiet malajrek, x'numpum, infetħed. Lil dak li għandu l-qawwa jħariskom mill-waqa u min għandu l-qawwa. Mhux il-missier hi Alla tagħna u jqedkom bla teba ferħana quddiem is-sebħ tiegħu. Ferħana lill-Alla waħdu għaref Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Aħna salvati permezz ta' Ġesu. Ma nistgħux inneħħuh minn hemm il-Ġesu mingħajru ma nagħmlu xejn. Mela, għaref, Salvatur tagħna permezz ta' Ġesu Kristu Sidna. Gloria, kobor, qawwa u seta qabel kull żmien, issa għal dejjem ta' dejjem. Amen. May God bless everyone for a happy resurrection day to all of us and all your families, Christian sisters, brothers and sisters. Amen. Yes, amen. Sister Julie hi, u li l-ak u koll nġib u Dimitron tal-mulej tana Julie hi. Mulej, fejjaqa kompletament. Nitolbok dan f'isem Ġesu, Amen. Grazzi, mela kanzunetta. Di kanzunetta nkantana risibt ma' Brother John Mark Korsu. Meta kien għadu ġuvni hekk, żgħira, ġuvni ma kien diġà. John Mark, Brother John Mark, kont nagħlmu jien. Mur jgħidilna li sa nsiru waħda fi Kristu u li sa nkantaw flimkien infaħru l-mulej ta' dak kollu li jagħmel magħna. Mur jgħidilna hekk. Nhar is-sibt sa nkunu qed inkantaw flimkien. Inkantaw dil-kanzunetta s'intendi bil-vuċi tagħna. Mela, raise a hallelujah. Lyrics. Għana rekaw xi soltu. Mela. Ok, jina ġibt l-speaker. Iħor zaħi, hello.
أنا لك ما عنديش البلوتوث مشاو تاش البارح طفيتو حتى أنا منلع لسه ده شي اسمه لسه مولاي شاولو شاو طفيتو suppose أبط مشات يس أبط يس alright مالا هنا لو كيف سنعملو مالا هنحي الموبايل كنتم حلوين هي اتنراكم الريترات زاير الام كالأستراليا هدي شو الشيء شنو ما حلوين ملا النخو دان alright بس طلعنا I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. تراوحي الأرمتانة ميلودية I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing In the middle of the storm, louder and louder. You're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Woo! The King is alive. raise a Hallelujah. Real high. with everything inside of me. I raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. كله شكلي هدنا. I raise a hallelujah in the middle of the mystery. I raise a hallelujah. Fear lost your hold on me. I'm gonna sing. ما ننساوش ممكن. In the middle Of the storm. Louder and louder. You're gonna hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Woo! سمعت وهي death is defeated. الموت جيت مربوحة. Sing a little louder. هيا كنتاو. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing it a little louder. Sing a little louder. Sing it a little louder. Let's sing a little louder. Let's sing a little louder. Sing a little louder. In the presence of my enemies. Sing a little louder. Louder than the unbelievers. Sing a little louder. My weapon
hear my praises roar up from the ashes. Hope will arise. Death is defeated. The King is alive. On the sea, in the middle of the storm, louder and louder, you're gonna hear my praises roar out from the ashes. Hope will arise. Death is defeated. Hallelujah. Amen. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah. Raise a hallelujah. I raise a hallelujah. La notte hallelujah. Non il suo Xiġmien, ma kif il-mulej dejjem jagħmilna kanzunetta skont dak kollu li nkunu għedna. Teach you in Prosit. 5 minutes. I don't know how you found this page, but trust me. Inkomplu ħin. Daw let's xidwejja. Mela, kont qed ngħidilkom kollox eżatt. Tkellimna fuq l-edewa. Imma sa jaraw il-glorja Begin to tal-mulej. raise your own hallelujah. I can't do it for you. There's a song written on your heart only you can sing. Iva, And when you sing, enemies flee. Majtu When għahi. you sing, prison walls come falling down. Woo! When you sing, heaven invades the earth. Woo! So just begin to lift up your hallelujah. Raise it like a banner. Amen. Raise it like a flag. Amen. Raise it in the middle of the storm. Woo! Let it rise. Let it rise. Like a symphony to the King. Everything In is Jesus. Rise it all up. Woo! Yes, questa atmosfera meravigliosa. Grazie Moleta, ciao. Woo! sing it. Raise a hallelujah. Presence of my enemies. Yay, yay, yay. I raise a hallelujah. Louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is the melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. At taraw, minanna wara, maħna, uddimna, mademna. Heaven comes to fight for us. Hallelujah. Grazzi mulej. Yes, smajt bil-cloning Iva hi tal-annimali għedin jamlu Iva hi. Iva smajt.
U hemm xi tigra wkoll fil-lista dejjem jaraw kif se jawġu n-natura. Iridu jagħmluha ta' Allat. Tinsewx. X'kien lan tiegħu? Għala qajjem gwerra meta kien għadu Luċifru, meta kien għadu imexxi l-worship, kellu l-ikbar uffiċċju. Li issa sar Satana. Anġlu li ġie mwaqqa. X'kienet dik? X'ried jilħaq Alla. U l-bniedem dak għalhekk daħal id-dnub imbagħad għax ried jilħaq li jkun omnipreżenti. Dik Alla biss jista' jagħmilha. Ara Satana irid jibgħat l-aġenti tiegħu biex ikun jaf x'ikun għaddej biex imbagħad jattakkana fil-weakness tagħna. For me it's a good night, Eva, hey, and for you, my sister, may God give you a blessed day. Thank you, hey. The way you wish to be on the way. God gives it and send it to you. God bless. God bless you too, Hanini. Have a good night, sabiħa. Tal-mulej oħra. Iva, għanna nħobbu l-mulej. U jekk nħobbu l-mulej, nħobbu lil-kulħadd. Lil-kulħadd. Eżissa nħallikom ħi, għax issa għazna f'san iklu. Illum ma batlix għaw il-ħabi. Għandi ġuħ. Urrit immur nagħti lessons u narġa' ninżel għal tipo ta' dress rehearsal issallum. Għal nhar is-sibt ħalli nagħtu show lil-mulej. Ta' dak li jagħmel magħna qed jagħmel magħna u li sa jagħmel magħna. Tinsewx ħin mela. Il-ġimgħa se jkun hemm prayers mis-sitta. Is-sibt imbagħad se jkun hemm Resurrection Spectacular. U mbagħad il-ħadd se jkun hemm service grandius. Dejjem ikun grandius ta'. Imma din hija l-ikbar festa u tagħna, il-Passover. Bis-saħħa tal-mulej. B'demmu aħna kaverjati u għallimna li sa jistqar quddiem il-missier li aħna tiegħu. Xi ġmiel. Min qalbi Ħanini grazzi mulej, imma ħobbhom ta'. Ħobbhom daw li tibatli. Ajma, thank you Patricia, thank you Flair. Anka jiena, I love you. Aziza. Alright, dak, suppost kollox, naħseb irrispondejna kollox. Ammura ġurnata mimlija. Oħra, grazzi mulej, ejni, proteġini mulej. Meli kolli s-saxħa l-vuċi u koll, għax mux dik bissa nkanta. Għankanta u koll mal-paster. Għandu vuċi sabiħa. Ġmilu koll. Grazzi mulej. Issa. Lajt it-tajjeb lil-kulħat lilkom u koll hi. Xi ġmiel. Ħanħallikom mela hi ta' lajt it-tajjeb lil-kulħat. Happy Resurrection Day. Hallelujah. God bless you. Inħobkom ta' imma dak li għandi ġo fija jħobkom iktar. Bil-wis iktar. Jitolbu għal xulxin eżis. Bye hi. Mela, Mulej Ġesu. Bye. Addio.